4 skejjel primarji madwar Malta kienu parteċipi għal proġett pilota bl-isem Fish Fridays, bilan li jitkompla jissaħħaħ il-konsum sostenibli tal-ħut u jiżdied l-arfin dwar l-importanza tiegħu. Din l-inizjattiva qed titwettaq permezz ta' kollaborazzjoni bejn is-Segretarjat Parlamentari għas-Sajt, il-Ministeru għall-Edukazzjoni, il-Malta Food Agency u l-iskejjel parteċipanti. F'dawn l-iskejjel saru sessjonijiet edukattivi immexxija minn nutrizzjonisti li indirizzaw lill-istudenti dwar il-benefiċċji tal-konsum tal-ħut u l-importanza ta' nutrizzjoni sana. Dawn is-sessjonijiet ingħataw lil-tfal mill-Year 1 sal-Year 6. Wara dawn is-sessjonijiet, it-tfal ingħataw proporzjonijiet ta' ikel ibbażat fuq il-ħut ippreparat apposta. Din il-fażi pilota qed isservi biex tiġi evalwata l-implementazzjoni operattiva bilan li fil-futur din l-inizjattiva tkun tista' tiġi estiża għal aktar skejjel madwar il-pajjiż. Il-Chief Business Development Officer tal-Malta Food Agency, Justin John Camilleri, qal li nata bidu b'suċċess għal proġett Fish Fridays li ntlaqa tajjeb ferm mit-tfal. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli, Alisha Buġeja Sajd, saħqet li hu ta' priorità li l-ħut jidħol fid-dieta ta' uliedna. Bdejna bl-inizjattiva ta' Fish Fridays, ġejna ġewwa Marsa Xlok u verament ħadd gost nara li t-tfal jieklu l-ħut u jistaqsu għal iktar. Din hija l-inizjattiva li permezz tagħha aħna tinkomplu nqajmu iktar kuxjenza, iktar knowledge dwar il-bżonn li uliedna jikun smaw iktar ħut fid-dieta tagħhom.